It-tmexxija tal-Knisja Kattolika f'pajjiżna qiegħda tkun kawta ħafna meta mitluba tirreaġixxi għal kritika fil-konfront tagħha li kien hemm fl-aħħar jiem. Meta kuntattjat minn One News l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna għażel li ma jikkummentax. Ma nixtieqx nagħmel ebda kumment, grazzi u nsemmi. Nhar il-Ħadd Father Joe Borch qabbel it-tmexxija tal-Knisja mal-istat demoralizzat u bla prinċipju li l-Partit Nazzjonalista kien fih wara t-telf elettorali tal-1976. Meta mistoqsi mit-Times of Malta l-Arċisqof Pawlu Cremona ukoll għażel li ma jindirizzax it-tħassib li wrew il-kritiċi. Kellim mal-Monsinjur Pawlu Cremona qal biss li l-Arċisqof huwa marbut li jservi l-Knisja bil-kapaċità massima tiegħu. Iżda ta' Father Joe Borch ma kinitx dikjarazzjoni unika. L-eks kappillan tal-Imġar Emanuel Camilleri qal li l-Knisja Kattolika f'Malta qed tiffaċċja kriżi fit-tmexxija tagħha, filwaqt li Father Joe Borch żied li s-sitwazzjoni tal-Knisja hija magħrufa internament iżda mhix qed tiġi diskussa fil-pubbliku. Dawn ma kinux l-uniċi żewġ assisin li riċentament urew nuqqas taqbil mal-mod kif qed titmexxa l-Knisja. Dikjarazzjonijiet ibsina milhom ukoll Father Rene Camilleri. Saħansitra riċentament anke l-Isqof Mario Grech għamel id-dikjarazzjoni li fil-Knisja qed jara ċertu telqa ejja u nuqqas ta' ħajja.